Min jisfen u min idaħħa. Din hija t-tielet pantomina ta' action blisem Snow White u l-Maġija fil-Foresta tal-Fantażija. Din is-sena l-awtur Sonic J. Aquilina għażel il-karattru ta' Snow White, iżda ftit żamma l-istorja oriġinali li jaf biha kulħadd. Kif jispjega tajjeb, frott l-immaġinazzjoni tiegħu ħoloq bosta karattri ġodda u sitwazzjonijiet umoristiċi li żgur għandhom jaqsmu lil kulħadd bid-daħ. Raħna fl-istorja klassika nafu l-Happy Ever After, il-bewsa tal-prinċep, bla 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 bla. Aħna ħanibnu minn hemm, mhux ħadd ispiċċa l-istorja wara l-bewsa. L-istorja ħadd kompli tiżvolġi minn huma l-bib tagħha, s-seba' bib ta' Snow White, minn huma in-nani normal inna fuq aħna. Le, għandna xi ħaġa differenti aħna wkoll. Barra minnek hemm bosta karattri oħra li joħorġu minn cartoons u mill-films differenti, flimkien ma l-immaġinazzjoni tiegħi li tfajt f'din il-pantomima li ħajkomplu jifjorixxu din il-pantomima. Meta żorna l-provi li għaddejjin fit-teatru dun Mikel Sheriff ħaż-Żebbuġ, rajna l-atturi jgħaddu l-aħħar ftit linji qabel il-prova ġenerali. Spikkaw il-kuluri fil-kostumi u x-xenarju fuq il-palk. Ma setax jonqos li d-direttur tom l-aħħar istruzzjonijiet biex ix-xogħol joħroġ sew. Dawk li jixtiequ jgawdu dak li għandha x'toffri din il-pantomina jistgħu jagħmlu dan fit-tmiem din il-ġimgħa.